L-Aġenzija Servizzi Korrettivi naqdet mal-għaqda mhux governattiva Puttinu Cares sabiex tinħadem għamara ġdida li se tkun qed titpoġġa fl-appartamenti l-ġodda f'Londra, appartamenti li jintużaw minn pazjenti u qraba tagħhom li jitilgħu fi sptarijiet għal kura speċjalizzata. Din l-inizjattiva bl-isem ta' Għal Puttinu mill-qalb se tkun qed tara numru ta' priġunieri li se jservu bħala mastrodaxxi sabiex jaħdmu l-għamara kollha meħtieġa għal dawn l-appartamenti, inkluż il-kċejjen u l-kmamar tas-sodda. Puttinu Cares fl-aħħar xhur irnexxiela tixtri binja li finalment se tkun qed tikkonsisti f'erba' solari u 29 appartamenti ġodda li ma' binja se tkun qed tiġi tiswa lill-għaqda mal-25 miljun euro sabiex fl-aħħar mill-aħħar tilqa' lil Maltin fiha. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret f'waħda mill-halfway houses mid-dlam għad-dawl, il-President ta' Puttinu Cares Angel Kuxkiri qalet li issa l-għaqda għandha żewġ binjiet li se jkunu qed jilqgħu fihom xejn lill-familji Maltin. Malta hija pajjiż uniku, meta ninaqdu flimkien kapaċi nagħmlu affarijiet kbar u dan huwa proġett fejn qed nagħtu l-opportunità lil dawn il-priġunieri li qegħdin fil-faċilità korrettiva ta' Kordin sabiex bit-talenti tagħhom ikunu qed jgħinu lill-familji u l-pazjenti fil-bżonn. Naħseb li dan huwa proġett li fil-verità jagħmilna kburin bħala Maltin għax naħseb li fl-Ewropa u fid-dinja naħseb qatt ma sar bħalu. Apparti li din l-inizjattiva se tkun qed tgħin finanzjarjament li Puttinu Cares li ma' flus li jkunu frankaw fuq dan il-proġett jistgħu jintużaw għal kura u spejjeż oħra, din l-inizjattiva se tgħin ukoll il-priġunieri għal riabilitazzjoni u anke mezz kif dawn ikunu jistgħu jagħtu xi ħaġa lura lis-soċjetà, anke jekk mill-ħabs.